lura mir-reklami u issa ħan naqat mal-fitness instructor tagħna nislidan ukoll magħna lil Matteo Grasso, grazzi tal-li qiegħed magħna fil-programm. Grazzi lilkom tal-istedina. Aħna llum ħan nitkellmu ftit dwar il-fitness. Ħafna min-nisa ovvjament irdu ħossuhom tajbin kif jidhru eċetera, imma ħafna minn ovvjament nqatgħu qalbna l-mod kif għandna nibdew nagħmlu l-fitness. Il-Maltin aħna nħobbu niklu, ġifieri inqas li niklu nipprovaw naħarquh. Ekku, mela Teja, basically isu kulħadd illum in ġenerali iktar ma tiltaqa' ma' nies differenti, kulħadd jgħidlek bejwet u ieħor jaf x'għandu jagħmel u x'm'għandux jagħmel. Però isu dik l-urge, dik l-imbuttatura biex nibda nagħmel xi ħaġa dejjem ma tantx tkun preżenti. Nibda nsibu skużi għax dal-waqt l-Easter, għax dal-waqt il-Christmas, għax issa bħalissa irid noħseb it-tifel tat-tifla u dawn it-tip ta' affarijiet illi huma roadblocks illi aħna nikkreaw normalment illi huma obstacles illi aħna nistgħu noqogħdu mingħajrhom imma minħabba fihom insibu skuża għalfejn m'għandniex nagħmlu exercise u għalfejn m'għandniex noqogħdu attenti daqsxejn iktar forsi x'nieklu. Naħseb il-bidla ta' barra tibda mill-bidla ta' ġewwa, ġifieri kif il-mod kif inħossuna u l-mod kif naħsbu. Il-mod kif naħsbu huwa kollox, ġifieri naħobb dejjem iġib l-eżempju anke ma' nies li niltaqa' illi inti iktar ma meta tkun żgħir ma timmira li ħadd tasal x'imkien fil-għoli, iktar ma tiffoka tgħid isma' jiena pereżempju l qudiem nixtieq li jkolli job partikolarissimo. Mhux pereżempju ġob billi għandu kulħadd. U sabu li dawk anke dawk it-tfal li jkunu daqshekk ambizzjużi huma lajkli ħafna iktar li jaslu milli min jgħidu iwa, mbagħad nara għax inti isek ikollok goal f'ħajtek ovvjament tipprova taħdem għaliha. Definitely, inti basically titfal il-moħħok in the right direction biex tasal għal dawk il-goal. U anke just change żgħira fid-direction faċli li tieħdok x'imkien kompletament differenti. Din il-motivazzjoni li kulħadd isemmi, min forsi m'għandux motivazzjoni, kif ħansibuha? Prosit, mela, l-ewwel qabel kollox il-motivazzjoni mhix xi ħaġa li tista' ssir fuqek pereżempju Teja jekk inti laki, imma l-motivazzjoni hija xi ħaġa nistgħu nidraw biha illi iktar ma jgħaddi żmien iktar nibnu fuqha biex aħna dik inżommuha ħajja anzi jekk jista' jkun inkabruha. Mela, hemm ċertu wkoll limiting beliefs normalment illi nsibu ta' spiss fejn dak li jkun jgħid jiena minħabba dawn l-iskużi ma nistax nasal fejn irrid. Mela l-ewwel pass irid ikun hemmhekk illi aħna nkissru dawk il-limiting beliefs. Mela ma jfissirx illi għax jiena għandi over 40, jew għax jiena pereżempju għandi familja kbira, jew għax jiena għandi familja kollha bladma kbira, eċetera, eċetera, ma jfissirx illi inti ma jistax ikollok shape jew inkella anke feelings ħafna jar milli għandek illum. Mela importanti li dawn l-iskużi neliminawhom. Tajjeb ngħidu ħafna lin-nies ukoll illi rari huma dawk il-kundizzjonijiet li minħabba fihom ma tistax tagħmel exercise. Ġifieri niltaqgħu ma' nies li jgħidulna ma jiena x'imbagħad ftit b'dari ma nista' nagħmel xejn, jiena x'imbagħad bl-irkoppa ma nista' nagħmel xejn. Fil-verità dejjem hemm exercises illi huma aħjar minn oħrajn illi jieħdu consideration l-injuries li għandek. Importanti li nieħdu pariri mingħand bħalek li huma fitness instructors biex ovvjament ma nagħmlux ħsara lil nfusna, imma ovvjament bl-għajnuna tagħkom aħna nkunu nistgħu neżaminaw x'inhu tajjeb għalina. Importanti ħafna wkoll Teja dan huwa żball komuni ħafna huwa dak li jkun jieħu parir mingħand bniedem kwalunkwe fis-sens pereżempju sibil xagħti il-ġim, ngħidlu isma' pereżempju dik kif suppost tagħmilha, dak li jkun ġenwinament ħajprova jgħinek. Però at the same time forsi ma kellux it-taħriġ, ma kellux l-istudju illi hu jaf verament kif jista' jgħinek, allura r-riskju kultant jistgħu jiżdiedu. Biex nerġgħu niġu għat-tema prinċipali tal-lum, iva, kemm importanti illi aħna nkunu motivatissimi b'dak li nagħmlu u kif jiena ħanejn ruħi biex nkun iktar motivat. Tkellimna fuq you set high goals mill-ewwel, ġifieri inti tgħid isma' jiena mhux sempliċiment nixtieq nitlef kilo u nkun kuntent, għax inkella b'dak il-mod ħanderu lil ġisimna illi hu ma jgħidx għandi bżonn nagħmel ħafna effort biex nasal x'imkien, iżda anke jekk nagħmel ftit effort pressa poco ħanitilfu dak il-kilo, allura in the longer run maħniex ħanaslu. Tajjeb illi nimxu pass pass, tajjeb ngħidu isma' sal-ġimgħa dieħla nkun tlifta kilogram, imma mhux ngħid isma' nkun kilo ta' biżżejjed għalissa le. Let's set goals li jkunu għaljin. Importanti ħafna wkoll. Never peak Teja, kemm importanti li aħna ma ngħidux issa kuntenta kif nidirta. Għax qisu dak il-ħin li inti tajti jiena kuntenta qiegħda fil-peak ta' ħajti, huwa dak il-ħin li taqbad in-niżla. Ġifieri dejjem trid tikkrea goals iktar għoljin għalik ħalli tkun ċerta u ċert illi dejjem għadek qed tavvanza. Punt ieħor kruċjali ħafna huwa illi the best is yet to come. Ġifieri jiena rrid ngħid okay, kuntent u ħaqni kull tifħir ta' fejn wasalt s'issa, pereżempju ngħidu jiena nkun persuna over 40, tlif ċertu pace, imma naf
u kapaċi nagħmel ħafna iktar, mela mhux se nkun kuntent jew kuntenta fejn qiegħda, ħa nippuxxa daqsxejn iktar. Dik hija importanti ħafna għamil. Sa fil-motivazzjoni mhux importanti biss għal min irid forsi jonqos fil-kilos, imma anke min għandu figur tajba imma biex ikompli jżomm dak l-istess figur il-punt li inti tajt u iva I'm good mela nista' nikolek u nikolek, dak il-moment li forsi tibda trabbi iktar weight. Ekku, u l-interessanti ħafna kif tajt inti teha huwa dan. Illi normalment anka lil moħħna rridu nitrenjawh mhux biex jitlef xi ħaġa, mela pereżempju ma rridx nagħmel it-target to lose 5 kilos, imma ngħid it-target ħajkun li jiena nixxejpja u nġib figure kif nara fil-magazines kemm iktar attrajenti. Importanti, infatti mhux waqaflek limek, mhux il-kilos as-saċ imma l-mod kif tidher u kif tħossok fl-ħar mill-aħħar Prosit u kemm nixtieqek li toqgħod tgħidha lil kulħadd bażikament. Għax l-ikbar żball, l-ikbar misconception illi hawn relatat ma' dil-erja hija Marelli jekk ma tlifx mill-peace. Mela sinjal li ma nqasx, fil-verità nistgħu nġibu eżempji ta' persuni illi avolja jibqgħu l-istess peace jew anzi jitilgħu id-dera tagħhom tkun kompletament differenti. Ovvjament hemm il-muscle, ma nifhimx ħafna jiena, ma nimmaġina li ovvjament tibda taħdem tibni muscle. Ekku, fil-fatt kilogram ta' muscle ikkumparat mal-volum ta' xaħam, avolja tnejjiżnu kilo, il-muscle ikun ħafna iżgħar minn dak l-ammont ta' xaħam, ġifieri biex titla' kilo ta' muscle huwa faċli ħafna. Il-floor manager qed jinteressa ruħu fil-fitness għax qed nisimgħu joqgħod attent ħafna dwar xi ħaġa ngħidu. Tajjeb. Le, bażikament, ġifieri anke jekk ninkumparaw żewġ persuni differenti jgħidu żewġ nisa illi jiżnu over 65, pereżempju 70 kilograms. L-ewwel l-impressjoni tkun il-Marelli dik over 65 mela min jaf kif tidher. U ġieli nuri lill-ħbib tiegħi pereżempju ngħidilhom ara dini over 65. Jgħidu dik Beyoncé. Jgħidu kif jista' jkun għandek iktar minn 65. Iva, għax kif qed nitkellmu. Ix-shape ta' Beyoncé pereżempju huwa shape immuskulat, shape sabiħ. U jista' jkun hemm persuna oħra li qatt ma ċaqalqet illi wkoll tkun tiżen 65. U Beyoncé tkun tidher ovvjament differenti kompletament. Ġifieri il-peace minkejja li tajjeb li nużawh bħala wieħed mill-measurements tagħna biex naraw kemm qed nagħmlu progress, mhuwiex the main measurement. Importanti ħafna huwa l-mod kif nidhru, il-mod kif inħossuna u aktar ukoll l-ammont ta' xaħam li kunu qed nitilfu. Ma rridx nidħol ħafna dettalji llum għadna l-ewwel darba, però hemm metodi wkoll biex dak li jkun jiċċekkja l-ammont ta' xaħam illi qed jitlef kemm beda bih ovvjament u gradwalment kemm ikun qed jitlef importanti wkoll. Jekk aħna nkunu għaddejjin ovvjament għandna busy lifestyle kulħadd illum il-ġurnata l forsi tkun iktar diffiċli li aħna nsibu l-ħin għall-fitness li huwa ħażin għax ovvjament jridu nsibu dak il-ħin f'ħajjitna. Jekk nitilfu aħna dik il-motivazzjoni, kif ħan nsibu x'ħajinspirana? Prosit, mela jiena l-ewwel qabel kollox inħobb ngħid hekk, iġġibux l-iskuża tal-ħin. Għaliex għax nistgħu nġibu skuża għax m'għandix ħin, għax m'għandix aptit, nistgħu nsibu kull skuża. Jien ngħidilhom kieku inti kellek tiltaqa' ma' xi ħadd vera importanti f'ħajtek, forsi xi atturi xi attriċi li vera toġbok, forsi xi persuna li lek biex tiltaqa' miegħu żmien twil, u jgħidlek isma' dil-ġimgħa nistgħu niltaqgħu 3 darbiet. Ħatajdlu le inti, ħatajdlu le m'għandix ħin għalik, inti ħatgħid all right, mela dak il-ħin pereżempju 3 filgħaxija ħniltaqa' miegħu, l-4 filgħodu ħaltaqa' miegħu wkoll u l-ġimgħa wara nofsinhar ħaltaqa' miegħu wkoll. Eċċezzjonali. Mela għaliex għal saħħitna u għal goals għall outcomes vera sbieħ li għandna f'moħħna għalfejn m'għandniex insibu ħin. Dik hija kruċjali. Jiġifieri jekk inti u hemm differenza bl-Ingliż jgħidula push u hemm pull ukoll teha. Mela aħna l-aħjar li nagħmlu huwa li nikkreaw images ta' dawk l-affarijiet li jiġbduna lejhom. Mela billi ngħid pereżempju ħanitlef kilo, forsi dik qisi ma tantx hija attrajenti jkolli noqgħod nippuxxa biex nagħmilha. Però jekk ngħid isma' jiena rrid nitlef pereżempju 5 kilos inġib shape atletiku nħossni l-aħjar li qatt ħassejtni f'ħajti, illallu kemm hija attractive. Allura hemm dik il-pull factor. U awtomatikament hemmhekk il-ħin ħanikkreaw għaliex għax we are the creator of time. Il-ħin nikkreaw aħna f'kontroll tas-salut tal-ħin tagħna, all right, importanti li nikkontrollaw l-ambjent tagħna flok ma kontrollati bih, ġifieri jiena jekk naf li pereżempju ħammur x'imkien fejn ħanħel fi traffic, mela nipprova nsib ħin ieħor biex immur pereżempju nagħmel exercise ħin li hemm inqas traffic. Tal-lokal ħin li huwa tajjeb għalik il-fitness centers huma miftuħin għal tul ta' sigħat u minnhom ukoll 24/7 ġifieri. Mhux bil-fors ġifieri xi mod minn hawn minn ieħor dan qed ngħidu siegħa forsi kull jumej. Teja, eżatt, ġifieri anke il-qudiem programmi oħrajn ħan nitkellmu fuq anke kif nofsija biss tista' tkun totalment effettiva. Għax huwa x'tagħmel u mhux kemm iddum. Ġifieri nista' nagħmel nofsija nimxi fuq l-istess maduma,
hija differenti mill-li kieku. Ġifieri meta jiena mmur nagħmel nofsija treadmill ma tagħmilx daqshekk ġid u xejn. Mela, ejja ngħidu li tagħmel ġid mod ieħor, però għat-targets normalment ta' ħafna nies li huma jixxejpjaw kompletament, dak normalment ma jkunx biżejjed. Grazzi ħafna jiena looking forward ukoll nibdew nitkellmu dwar dan is-suġġett interessanti, grazzi tal-li kont magħna fil-programm.